F'anqas minn 30 sekonda Muscat ikkontradixxa lilu nnifsu fuq l-interess tal-kumpaniji privati għal proġett tiegħu dwar l-enerġija. Mistoqsi b'mod dirett jekk l-interess tal-kumpaniji privati ġiex wara li ħabbar il-proġett nhar it-tlieta jew qabel, Muscat wieġeb hekk. L-interess ġifieri li uraw il-kumpaniji privati uraw l-interess qabel ma għamiltu l-proposta pubblika jew wara? Ovvjament warawx. Iżda anqas minn 30 sekonda wara Muscat ikkonferma li sa minn qabel ma ppreżenta l-proġett quddiem il-poplu Malti u Awċi kien tkellem ma' xi kumpanija jew kumpaniji. Ħafna minnhom anke min tkellem magħna qabel li tkellimna dan kollu kienu qed jindikaw interess qawwi ħafna, ġifieri nistenna min kien interessat qabel għadu interessat issa. Dan l-istazzjon staqsa lil Muscat biex isemmi min huma dawn il-kumpaniji li skontu huma interessati fil-proġett tal-Power Station. Iżda Muscat qal li hu mhux il-kap eżekuttiv tagħhom u għalhekk ma jistax jgħid. Żgħid li ma kumpaniji jekk iktar minn waħda approachawkom u urew l-interess issa. Kien hemm numru sostanzjali ta' kumpaniji li urew mod ċar l-interess minn xi Chief Executive Officer tagħhom, jekk dawn il-kumpaniji jridu jgħidu li urew b'xi tip ta' interess huma fil-libertà li jagħmlu dan kollu. Muscat lanqas ma rid jgħid kemm huma dawn il-kumpaniji li skontu urew interess. Satina numru ta' kemm il-kumpaniji ma naħsibx li jkun prudenti, ma naħseb li hemm li nista' nkun sejf li ngħidu li kien hemm numru ta' kumpaniji li qegħdin juru interess. Minkejja dawn id-dikjarazzjonijiet konfliġenti u minkejja li qal li jirriżenja minn Prim Ministru jekk l-ebda kumpanija privata ma turi interess, u baqa' jiddefendi l-pożizzjoni u sostna li m'għandu ftehim ma' ħadd. Li huwa żgur aħna m'għandna l-ebda ftehim ma' ħadd. Muscat kompla jitfa' dubju wkoll dwar l-istudji li suppost iridu jsiru biex tinbena Power Station ġdida. Pereżempju hija xi ħaġa li tixtrija u tħaddimha. Matthew Bonnet għal Net News.